Il-Pulizija qed tinvestiga serqa bl-armi li seħħet il-ġimgħa f'nofsinhar f'banka tal-Lottu li tinsab fi triq Raħal Ġdid f'Ħal Tarxien. Kienu għal-ħabta ta' nofsinhar meta żewġ tirġiel magħmda daħlu fil-banka u b'sikkina f'idejhom talbu l-flus lill-impjegata mara ta' 50 sena minn Naxxar. Dak il-ħin fil-banka kien hemm anzjana ta' 67 sena minn Ħal Tarxien. Il-ħallelin irnexxielhom jaħarbu fuq il-post b'ammont ta' flus kontanti li skont informazzjoni li għandu News jammonta għal mijiet ta' euro. Qalet li jekk kif iż-żewġ tirġiel ħarġu l-barra mill-banka, ikkonfrontaw lil omma u ħatfula l-handbag li kienet iżżomm fih ma' 700 euro, iċwievet tad-dar u dokumenti personali. B'xorti tajba, ħadd ma weġġa f'dan il-każ li dwaru nfetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera waqt li l-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet.